Hello. Hello, Shane. Iva. Kull student ta' control room, ħadik ma' kummissarju som mill-linja, please. Okay. Ma ovvjament jafu bija, xi tixampu ki Hello. il-ġurnalisti u ġurnalisti ċemplu. Ija ċemplu ħafna se. ċemplu kważi kollha tgħid li minna ta' sejja marruta. Hello. L-importanti ovvjament huwa t-tagħtihom ma kienx Hello. Hello. Jiena qed nipprova naqbad anke mhux. Hello. Żomm il-linja. Tibqa' fuq il-linja? Okay. Konna xi fuq il-linja kien. Jew xien. Għajdi sef. Kummissarju, isma' tista' tgħidli eżatti fej inti kont ipparkjat il-gżira? Iva. Kont fej il-gżira? Fej id-dar? Fej Golden Harvest. Mela dak kien ipparkjat għax għand il-kert bajn nal-Farruġa. Mela dak kien ipparkjat il-gżira. Sewa, u mbagħad inti kont fil-karozza? Le, kont id-dar, għantom. Kont id-dar u kif indunat? Ħalix. Ma ħosbi. Issa, dan kellu karozza apparkjata għantomu. Il-xufier tal-Ministru. Sama ħoż kbir, ħareġ barra u sab il-karozza ovvjament li faqatlu l-karozza tal-Ministru. Issa, da tala jiġri xien? Bala. Bil-karozza? Tala bil-karozza jiġri? X'issa ġar iktar, għajdla x'għandi qed nitpassjaw. Tlat miġlu waraj? Tlaq tiġri bil-gwaraj bil-karozza tal-Ministru? Iva, mala. Tala biġri waraj bl-istess karozza tal-Ministru? Sewa, x'iżjed? Wasalna fejn pexxina biex nittemu. Waslu fejn il-pixxina, Iva? Kif rani waraj, ħafasni mal-ħajt. Kif xamel? Kif rani ma... Ejja, li xien? Hello? Xien? Għaw, sef. Li kif wasaltu l-pixxina, ġara? Ħafasni mal-ħajt. Kif waslu fejn il-pixxina, għafsu mal-ħajt? Iva? Unżil tal-jħina. Xej. L-individu għafas l-xien, l-xufier tal-Ministru. Mal-ħajt biex niftehmu bil-karozzi biex niftehmu. Eżatt. Issa hawnhekk ix-xufier tal-Ministru. Entkom waqaftu hawnhekk? Unżil tal-jħ. Issa hawnhekk waqfu? Okay, Kert, waqfu? Ix-xufier tal-Ministru niżel ovvjament biex jara x'inhu jiġri, x'ġar iktar. Niżel għalija bifliskun jiġri, għal-fuqi? Niżel għalih bifliskun, xi fliskun hu Tal-Heineken. Fliskun tal-Heineken għalih, x'eżjed? Ħadni ġidru karozza? Daħal jiġri ġol karozza u tela. Le, eżatt. Issa ġejjin għalihom minuta. Issa wara li tela. Inti x'għamilt mort tiġri warah? Le, hemmhekk stess tajtu tixtiri. Kif rikeb ġal karozza? Mela. Kif rikeb ġal karozza? Da taħ kemm il-tir tajtu? Tnej. Tnej jew tlieta? Tnej għandikum. Għandikun żewġ tiri li jiftakar, taħt żewġ warning shots. Umbagħad ġara. Xeħ, u baqajtu, u waqaftu taħt il-mina ta' Umbagħad reġa' tal-u jiġru wara xulxin u waqfu taħt il-mina fejn ir-roundabout tal-skateboard dawn ngħidilha jiena.